Daw kollha involuti mill-politiku li jieħu d-deċiżjoni sal-uffiċjal pubbliku li jagħti l-kuntratti tal-gvern mhux biss għandhom ikunu kompetenti iżda fdati biex jaġixxu fl-aħjar interess tal-pajjiż kollu. Dan hu l-appell li joħroġ fl-editorjal ta' Times of Malta li tratta diversi kuntratti pubbliċi difettużi li nataw fl-aħħar snin fosthom il-privatizzazzjoni ta' tliet sptarijiet pubbliċi, il-Power Station tal-Electrogas u issa l-kuntratt fir-residenza San Vincenz de Paul. Dwar dan tal-aħħar, l-editorjal jgħid li kien sinjal ċar ieħor ta' nuqqas ta' integrità u sorsi ieħor ta' sparpaljar ta' flus il-poplu. Kien ikkritikat il-fatt li l-gvern ma jidirx li għandu interessi u azzjoni biex iżomm lil xi ħadd ta' kontabbli. Minflok qed tibqa' tkun ripetuta risposta li dan il-proċess kien meħtieġ. L-editur jgħid li f'dawn iċ-ċirkostanzi il-konsegwenzi finanzjarji, politiċi u fuq reputazzjoni huma kbar ħafna u l-pajjiż ma jaffordjhomx. Dan aktar u aktar meta jkun hemm sens ta' familjarità bejn in-nies involuti li aktarx tispiċċa bażi ta' serq ta' flus u tixħim. Il-ġurnal jappella biex l-uffiċjali involuti ikollhom il-kompetenza li jassessjaw il-ħtiġijiet u jippjanaw in-nefqa fil-waqt li jżommu mal-pjan finanzjarju li jkollhom. Meta dan ma jseħħx biex ikun aġevolat xi kuntrattur partikolari ikun ifisser il-proċess u korrott. L-editur jistaqsi kemm il-20 ta' miljuni setgħu jkunu frankati minn flus il-poplu u minflok jintużaw f'xi proġetti aktar meħtieġa li kieku l-kuntratti ingħataw b'mod integru. Fuq kollox jistaqsi kemm aktar żmien il-poplu se jkollu jittollera din il-kultura ta' impunità.